Sgrasso li nsab hawnhekk ġej mill-Istati Uniti. Kif inti? Minn Birkirkara ġejt issa tam. Ejwa jgħid li għax inti Birkirkara ħejja. Mort saddarnik. Birkirkara l-ewwel qabel kollox. Wet minn dawk li kif toħroġ Sant'Elena din iċċabċab u tajjat nimmaġinar. Immaġina ħażin. Nimmaġina ħażin. Għandi immaġinazzjoni fertili. Fertili. Għandek l-istanu l-aħmar hemm ġifieri. Dejna bit-tajjeb. Fuq ir-running board, għalhekk ħadd iħossok tajjeb daqshekk. Ħanitkellmu fuq din l-iskeda li ħanibdew illi ħaniffukaw fuq l-ikbar għadu ta' kull wieħed minna. Ix-xaħam. Ġifieri aħna kemm jekk inti żgħir, kemm jekk inti kbir, dejjem nafna ngergru fuq ix-xaħam. Imma mbagħad mill-banda l-oħra nfittxu ikel xaħmi. Ma rridux niċċaqalqu. Ġifieri isna nafu li mhux tajjeb għalina. Imma mill-banda l-oħra diffiċli isna biex. Jekk nagħmel paslura ġan, naħseb daqskemm jista' jkun l-aqwa ħabib tagħna, jista' jkun l-ar ħabib tagħna il-moħħ. U fil-fatt huwa mill-għażliet li nagħmlu mentalment illi jwassal bniedem kemm ikun qawwi jew le biex nużaw il-kelma qawwi. Fil-ma sens, ġifieri dejjem min jgħid li jisma' jiena għax qawwija pereżempju għandi xi ħaġa inqas minn ħadd ieħor mhux il-każ. Anzi, fil-ġenetika tajjeb hemm nies li jkunu iktar predisposti illi jkollhom iktar xaħam minn persuni oħrajn. Ġifieri anke hija ġenetika. Hija ġenetika taffettwa ħafna. L-ewwel skuża li tibdilli. Ġifieri jiena kull min nitkellem jgħid li isma' jiena għandi għadmi kbir ta' ġifieri. Jiena anke ara l-ommi u wara lili. Jiena hekk xi titnagħmel. Jien nemmen ġan li m'hemmx aħjar mir-realtà. Mela jekk inti tipprova tgħid li l-ġenetika m'għandha xejn x'taqsam, inti tkun qiegħed titnellaħ bik innifsek. U anke min jgħidlek dak il-messaġġ tkun qed titnellaħ bik. Allura ejja nitilqu minn punt li huwa importanti, illi l-ġenetika tilab ħafna. X'inhu ċ-ċans li persuna ta' Carnarvon Skur u tiżżewweġ persuna ta' Carnarvon Skur illi jkollhom tfal ta' Carnarvon Skur? U ħafna ola milli kieku żewġ persuni bojot ħanużaw il-kelma ikollhom persuna, ikollhom tifla ta' Carnarvon Skur. Għaliex għax il-ġenetika illi hi. L-istess ħaġa, żewġ persuni li huma obeżi, iċ-ċans li jkollhom tifla li hija obeżi huwa ħafna ola milli il-ġenituri pereżempju jkunu tnejn obeżi għax ġenetikament jew anke kollox ma kollox. Jiġifieri taffettwa anke l-għażliet tal-ġenituri. Mela jekk il-ġenituri jażlu kif ħanibdew niddiskutu anke fil-ġimgħat li ġejjin, għax kull ħaġa li nagħmlu hija għażla. Ejja naffaċċewha mill-ewwel ġan. Ħadd ma rabtek u qallek kull din il-pasta għax anke jekk temmaħħilek skużi inti tittażel illi tajjeb. Ġifieri l-ewwel punt li rridu nibdew huwa għax aħna vera qegħdin nitkellmu mhux biss kif tnaqqas ix-xaħam imma sansitra kif timmotiva lilek innifsek. Dik ikollok. Kif qed jgħidilna tajjeb ħafna Mattejus, il-verità hija li kollox minn moħħna jibda. Kollox minn moħħ ġej. Ġifieri l-għażla li ħanieħdu aħna, rridu nġorru konsegwenzi. Eżatt, u jiena f'daw il-ġimgħat ġan mhux se niġi hawnhekk biex ngħidu isma' ħaniklu hekk minflok hekk, ħanamlu hekk minflok hekk, mhux il-każ. Dak huma l-irqaqat. Il-parzjoni kbir. Nagħmlu hekk inkunu qegħdin naqtaw il-barra lil kulħadd u jibda jgħid isma' għamel li trid inti għax jien ħanamel. U naħlu l-ħin għax illum jeżisti l-internet tista' titgħallem li trid. Imma li ħanifukaw huwa fuq aw fuq. Għax fuq ħajiddetta ħafna triq ta' fejn ħanimxu. Biex inkompli lek fuq li qed ngħid l-ewwel ġan, mela jekk l-ewwel pass aħna aċċettajna fejn qegħdin illum, jekk ngħid isma' jiena ġenetikament predisposta li nkun ftit iktar obeżi, forsi mill-ġara, forsi minn oħti. Għax dik it-tajba. Hemm min jgħidlina wrid isni tan-naħa ta' missieri jiena iktar qisu nixbaħ in-naħa ta' ommi. Tajjeb għax fil-familja stess ivarjaw l-affarijiet. Ġieli tara wkoll biex inżidlek ma' dak li ħatejt. Familji ġifieri aħwa, pereżempju, ġejjin mill-istess familja, ġejjin mill-istess trobbija, imma ikollok tifla illi żomm lilha nnifisha pinna. U tifla oħra illi żomm lilha nnifisha mod ieħor. Tajjeb ħafna. U bil-mod qed tasal lejn fejn nixtieq nasal jiena. Illi qisu minn fejn ħanitilqu kif twelidna, qisu jkun xi ftit iddettat. Però fejn se naslu normalment għandna sej kbira fuqu. Ġifieri, kif qed tajjeb inti, persuna A u persuna B. Forsi persuna A twildet iktar imbaċċa minn persuna B. Allura forsi persuna B għandha ftit iktar vantaġġ fejn tidħol id-dera. Da mhux qed ngħidu li għandha xi vantaġġ. Anka l-ħajja llum il-ġurnata anka fejn jitlu jobs, anka fejn jitlu kundizzjoni ta' saħħa. Iva, minnu irqaq. Ir-realtà hija, fortuna jew sfortuna,
illi jkollu aktar vantaġġ. Meta biex inkunu preċiżi wkoll, meta tnejdu irqa, jiġifieri li wieħed m'għandux ħxuna żejda. Xuna żejda. Ġifieri għaliex l-irqu hija bla dubju. kif jgħid il-Malti wara kollox iżejjed bħal nieqes. Mawx bħalek. Dan bħal kollox hemm range. Hemm bilanċ illi inti tajt isma' jekk jiena nkun bej it-tali u it-tali, għas-saħħa u għad-dera tipikament ħankun qiegħda tajba nużaw dik il-kelma. Inqas minn hekk ikun hemm ċertu perikli, iktar minn hekk ikun hemm perikli oħrajn jew forsi differenti. Allura, ejja ngħidu li aħna twelidna daqsxejn differenti minn xulxin. Dak li se nagħmlu però l-azzjoni ħajiddetta jiena fejn se nasal. Biżibilju għaw sejjer ġan ta' nies illi jkunu bdew imbaċċin, iktar ma jgħaddi żmien għax jieħdu l-affarijiet bis-serjetà, iktar jibdew iġibu anka dik il-forma li mhux biss tidher tajba, imma huma jistgħu jgħixu biha ħafna iktar komdi. Issa, inti semmejt il-moħħ. Ekku. Jiena inħobb nidħol fiż-żarbun ta' ħafna nies u milli nisma' wkoll għaliex issib min jgħidlek iva jiena nixtieq. Ħafna nixtieq, imma inti taf xi stress għandi fuq ix-xogħol. U issa jiena jkolli aptit niċċaqlaq. Jew għandi problema u jiena nsib refuġju fl-ikel. Bla dubju ta' xejn. U t-tajba qiegħda hawnhekk ġan. X'se jagħmlu dan? It-tajba qiegħda illi l-endorphins jgħidulu dan huwa hormone, dan huwa feeling li aħna nħossu. Ta' meta aħna nieklu nistgħu inġibuh mill-eżerċizzju. Jiġifieri l-għażla again fidejna. Jien nippreferi li Ġifieri dejjem ħadd toħodhom daw l-endorphins. Mhux hekk. Issa l-għażla fidejk. Minn fejn ħaġġibhom staqlik. Ħa toħodhom mill-ikel żejjed jew ħa toħodhom mill-exercise. X'inhu iktar faċli? Bitmur għall-ikel żejjed, bla dubju ta' xejn. Għax aħna ħanippruvaw nkunu reali kemm jista' jkun. Għax inti ordnajt qed bil-qiegħda forsi tara television u ġibt l-ikel quddiemek. Ġibt xi barmil tiġiġ moqli. Per eżempju, jista' jkun kollox? Le, jiena tinkun realistiku għaliex fil-verità. Meta jiena, issa forsi hawnhekk qed inħajjaru, imma meta jiena ġieli nkun taħt stress qawwi, insib refuġju hekk. Kien hemm żminijiet oħra fejn kont insib refuġju fl-atletika. Ekku. Ir-riżultat qed jidher. Bravo. Bla dubju. Ġifieri aħna konsegwenza ta' x'namlu. Full stop. Jekk tifel studja normalment ħajgħaddi mill-eżami, jekk ma studjax mhux se jgħaddi. Jiġifieri jista' jgħaddi. Eżatt, tista' tiġina tajba, imma normalment le. Mela, l-għażla dejjem hija fidejna. Ħammur għall-exercise jew ħammur għall-ikel. L-iktar wieħed faċli huwa li mmur għall-ikel, bla dubju ta' xejn. Issa però jridu naraw x'ħajġri wara. Mela dak il-ħin inti l-endorphins, daw il-feel good factors, daw l-affarijiet li ġeluna ħossuna tajbin, ġew. Però wara x'se jiġri, u dak li ħan nistaqsi lin-nies, kif tħossok wara li tkun kil tikla għall-ajbierek, ħan użaw dik il-kelma, tħoss dak iċ-ċertu guilt, tħossok il-li isek jiddispjaċik tal-li għamilt? By the way, parentesi żgħira, iktar ma tagħmilha, inqas ħad tħossok guilty. Ġifieri bħal kollox, jekk drajt tagħmilha, isu qasadu dnu balik. Però mbagħad, ejja ngħidu li dak il-guilt miet, għax qtiltu. Għax bdaqaj tagħmlu wara xulxin. X'riżultati forsi għandek fil-mod kif toqgħodlok dik il-libsa? Dakinhar li inti forsi tmur il-baħar, jew jistidnuk biex tmur il-baħar, taqbad issib help skuża. Għax dak iż-żmien tax-xahar, għax luġieħ ta' ras, u għax it-tfal m'għandix ma' min iqiegħdhom, meta fil-verità tkun tixtieq tmur ħafna, imma ma tmurx biss ħabba l-mod kif tidher. Għax ma tħossokx komdu. Ma tħossokx komdu. Jew kif tħossok inti wara li kil dak li kell, iħossok ruq tas-sonku, tkun konstipata, constipated ġifieri diffiċli tmur it-toilet, Miżduda. Miżduda. Mhux hekk hu. Fejla li tixtieq, laqgħu li ftehmna. Issa, allura għandna satt. X'għandek? Satt. Ħajkonna ninstaddu. Ejja, x'għaddilna l-ħin. Diġà għaddilna l-ħin. Diġà għaddilna l-ħin. Ħala bl-aħħar ħaġa ta' malajr. Illi kieku kellna aħna biss naraw x'jiġri meta nkunu miżdudin, okej? Ikun hemm froġa sħiħa u r-riħa tkun terribbli. Isek għandek id-drainage miżdud, u tgħidlix qed tipprova tgħid. Jiena qed nipprova ngħidlek, isma', jekk inti l-karozza tiegħek tħobba, ma tijiex petrol, żejt u ilma tajjeb, mela kif lil ġismek li ħajkollok wieħed biss ħajtek kollha tista' tieħ l-imbarazz u tippretendi li tħossok tidher u taġixxi sew. Naħalli f'dejk. Jiena ħanibda nħalli fidejk kull nar ta' erba sabiex tkun jgħat it-tina. Kull nar ta' tnejn u erba. Issa naraw eżatt. Idealment nar ta' erba. Ħalli fidej Sur Mario.
Iwa, Il-boss. Super Mario. Il-boss. Aħna. Idealment nar ta' erba, Right. għaliex nar ta' erba nkunu eżatt fin-nofs, fejn ħanieħdu d-deċiżjonijiet għal weekend li ġej. Alright. It-tnej ħafna drabi dak li jkun jibda rutina tiegħu. Forse nikżuħna iktar. U nistgħu nibżgħu iktar. Issa naraw. Niltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla Niltaqgħu. u mbagħad fidejkom minn dak kollu li jkun jgħid jgħidilna Matteo sabiex wieħed ikun qiegħed jagħmel l-almu tiegħu. La niġi lura wara il-telebeħ ħajkolli miegħi lil waħda mill-aktar maħbubin. Mhux biss pajjiżna manka barra minn Sudan. Titkellem dwar Gaja li tkun hawn minn hawn u ftit tal-minuti oħra. Ibqa' hemmhekk.